U jiena nħażżes ismi biex la joqtluni u liedi li qatt ma kienu ikunu jafu minn kont u fejn kont. Imma tinsiex, inti ma tafnix, ma tistax tkun tafni għax jiena tifla f'Gaza. Dik kienet silta minn Il-ħsad tal-Peprin, ktieb b'ġabra ta' poeżiji għal Gaza. Ma' TVM News, il-kittieb u editur John Peter Portelli qal li hemm 40 kittieba Maltin li taw semhom għalih, fosthom Lianne Ellul, Carmel G. Kawki u Clara Zoppardi. Il-ktieb jirrappreżenta l-emozzjonijiet u l-ħsibijiet ta' dawn l-40 kittieba Maltin dwar din is-sitwazzjoni kif ħafna, hemm emozzjonijiet ta' rabja, hemm emozzjonijiet ta' disperament, imma hemm ukoll emozzjonijiet ta' ġustizzja u tama. Huwa spjega t-tifsira tat-titlu tal-ktieb li qal huwa metafora għas-sitwazzjoni li ddeskriva bħala waħda kiefra f'Gaza. It-titlu Il-ħsad tal-Peprin huwa metafora biex ngħidu hekk. Il-Peprin huwa wieħed mis-simboli tal-Palestina. F'Gaza il-Peprin jikber ħafna, imma ħafna minn dan il-Peprin qed jiġi maqtul, maħsud minħabba l-effett tal-bombi u tal-fosferu li jintefgħu mill-Israeljani. Iktar kmieni din il-ġimgħa, il-pubblikatur David Bezzina mill-Horizons flimkien ma' David Aloisio ippreżentaw ċekk ta' 3,000 euro lill-ambaxxatur Palestinjan kollha miġbura mill-bejgħ tal-ktieb. Dawn, flimkien mal-kumplament tal-flus miġbura mill-bejgħ tal-ktieb, se jmorru kollha għal Gaza.